hemm bżonn inbidlu l-partit fil-gvern. Għaliex jidher li jekk biss nistgħu nbidlu id-direzzjoni biex dan il-pajjiż noħorġuh mill-grey list, nerġgħu nġibuh kredibbli, nerġgħu nġibuh attrajenti u nerġgħu nġibuh post pajjiż fair fejn int u liedek tistgħu tgħixu u toħolmu kif għandkom dritt toħolmu li tirnexxu bil-ħila tagħkom. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kienet jiġi intervistat mill-preżentatur George Vital Zammit il-ġimgħa filgħaxija waqt il-programm Polis fuq Net Television fejn Bernard Grech saħaq li pajjiżna għandu bżonn bidla sabiex iż-żgħażagħ ma jibqgħux jitilqu lilin minn xtutna sabiex l-ambjent jerġa' jkun priorità u l-investituri jerġgħu jkunu attratti lejna. U insista li qabel xejn l-għaqda għandha tkun priorità. Insista li sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun verament gvern alternattiv fit-tiġdid fl-istrutturi għandu jibqa' għaddej. Iżda mhux biss. Bernard Grech saħaq li t-tiġdid għandu jkun ukoll fil-mod kif nitkellmu mal-avversarji u finħarsu lejn l-elettorat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li minkejja l-ħidma sfiqa tal-politiku l-impressjoni hi li ċ-ċittadin jaraħ bħala persuna distanti u għalhekk Bernard Grech insista li hemm bżonn bidla fl-attitudni. U din hija xi ħaġa li jien nemminha u dejjem emminta f'ħajti, illi ħadd ma huwa aqwa minn ħadd. Ħadd m'għandu jħossu privileġġjat fuq ħadd ieħor. Il-fatt li nqiegħed fil-politika instrument. U allura minix persuna li b'xi mod jien aħjar mill-persuna li għandha bżonn xi ħaġa mill-politika jew mill-politiku, jiena biss l-istrument biex naqdil dik il-persuna. U insista li dan huwa żmien sabiex min verament irid iwettaq il-bidla jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista bil-għan li dan il-pajjiż nerġgħu nibnuh flimkien. Bernard Grech sostna wasal iż-żmien illi x-xandir nazzjonali ma jkunx dipartiment tal-gvern jew ta' xi ministeru illi ma jkunx ikkontrollat minn Kastilja li x'in-nies għandhom id-dritt illi bil-flus imħallsa mit-taxxi tagħhom jingħataw l-informazzjoni kollha li għandhom dritt għaliha. Rigward il-fatt li gvern tal-Labor daħalna fil-lista l-griża tal-FATF, Bernard Grech sostna li huwa id-dmir tiegħu illi kuljum jaġġorna lil pajjiż dwar x'qed jagħmel biex joħroġ lil poplu minn dan it-timbru li ġab fuqu. Iżda minflok għadu qed iwassal il-messaġġ li politiku jista' jaħrab minn taħt idejn il-ġustizzja. Mistoqsi dwar id-dejn li għamel gvern Laburista, Bernard Grech sa illi l-problema mhux fiex tonfoq iżda il-ħela u tberbiq f'reklamar u pompi. Huwa kompla jispjega kif il-poplu minflok qed jgħix l-aqwa żmien imwiet. Għadna nitkellmu dwar il-bżonn li ċ-ċittadini jibdew jgħixu ħajja diċenti u dinjituża.